Nettefem jiprezenta Mikil Gonzi Biografija minn Louis Cilia dwar il-ħajjam għal tal Mikil Gonzi u Publikazzjoni Klab Kodba Maltin Taqra Maria Sultana Lord Gort jitlo plajnuna tal-is of ta Maltin jirċivu l-avvis ta' deportazzjoni minn Malta. Meta l tal-Gvern fi' 9 ta' Mejju għam membru Roger Strickland tal-Partit Kostituzzjonali u tenna li l-editur tal-Gazzetta tal-Knisja leħni sewa kien Quisling. Dan l-editur ma kien ħatqaj l-avukat Herbert Ganado, Faħda mis seduti ta' wara tal tal-Konsil Roger Strickland komplajiet li dawn il-persuni, il-Quizlings, u um manis li mux ta' min jixtiqum, u li dejjem kienu jifirħu meta jisimu xbarijiet gżina dwar l-allejati. Dawn it tradituri għalek kellum skont Strickland jintneħħew minn Malta mill-aktar fis possibbli għal ġit tal pajistess kien klim ta' gravita kbira kontra ċittadini Maltin, ħafna minnhom ħatja bista simpatiji italjani imma innoċenti minn intenzjonijiet antipatriottiċi li f f'sitwazzjoni kera e kif faqet il-gwerra bejn l-Italja u l-Gran Brittanja. Roger Strickland bi klimu kienet jinċita li l-autoritajiet Ingliżi f'Malta biex jibdew jiddeportaw ħafna minn dawn in-nies li sew minnhom kienu ta' fejma nazzjonalista kienem muħrajn pal Monsignor Gonzi li kienu biss ammiraturi tal-lingwa u kultura tal-jana u għatma esprimew l ostilità lejn l-Ingilterra. Imma is sitwazzjoni f-Malta f'dawk iż-żminijiet partikolari kienet saret tant taħraq u irraxxibbli li kull suspettat kien jaqa' malajr taħt lenti penetranti tal-awtoritajiet tas-Sigurtà ta Ingliża. Kien per eżempju, ħafna każijiet ta' persuni li ġew arrestati sempliċiment għax kienu ta' tal ta Taljana jew barranin kun jom Ġermaniż jew jiġbaħ ġermaniż L-isqof ta' Għawdex kien ovvjament fil-mira tal-akkużaturi bħala suspettat, speċjalment meta din il-kampanja kienet immexija minn membru ewlieni tal-familja Strickland. Tanta tal-armaruħu dwar dan l-arċisqof li beda anke jinkwieta li Monsignor Gonzi seta jkun akkużat taħċi forma u jeħel fi xibka li bdiet taqbad ħud u kbar mingħajr distinzjoni. Għalhekk Monsignor Karwana ħassil bżonn li jwissil l monsignor Gonzi biex joqgħod ferm attent f'dak li jgħidu jagħmel jista' jkun li Monsinjur Karwana beda li dawk kontra Monsignor Gonzi kienu jissa sabu l-mezz kif jihilsu minnu u bekk hu kol pala kandidat għal Veskovat ta' Malta. Iżda kif rizulta fi snin ta' wara, Monsignor Gonzi kien bsaħtu bizzejiet u kellu kol la potsħiħ tal-Vatikan warajħ u l-autoritajiet ingliżi ma tżardawx missuħ minn li forsi ta u li għamluwek il-persuna nkarigata mis-sigurta u l-ġbir tal-isti ta' sospettati biex jiġu interrogati kien il-kurunel B.M. Id, bnidem militari, autorevoli u ta' karattru ibes. Ftit kienu dawk li ċajtaw anke dawk qrib il-gvern. Kien dedikat bnidem ta' azzjoni u ta' ftit klim u effettiv f'dak li wetta. Il-prezenza tijaw kienet tnizzel rispettu bizaf fl istessin id kien dak li jmexxi l-investigazzjonijiet fuq nis suspettati. Fi 30 .000, .000, tiaw, ta' Mejju 1940, fuq istituzzjonijiet tiegħu ġew arrestati l-ewwel nies fosthom Nerik Mitzi. Ħamsin ruħ ġew internati fil-fortizza tas-Salvatur f'Bormla u wara ġew trasferiti f'Santa Agata fir-Rabat. Is-setat tal-gvernatur ta li ordna dawn l-arresti u l-internament taċ-ċerti individwi, ekk arrestati, kienet toħroġ minn sezzjoni 18 tal-Multa Defense Regulations 1939. Matul mejju komplew isiru aktar arresti ta' Maltin, numru kbir minnhom ġew meħlusa ftit wara li ġew interrogati, bil-l-akkużi kontrihom ir-riżultaw frivoli jew bla-bażi f'xi każijiet kien hemm suspett serju li rapporti fuqhom saru min nies li kellhom xi lanżid kontrihom u xtaqu jeħelsu minnhom jew ipattuwilhom għal xi ħaġa. Kien hemm ukoll diversi barranin li kienu jinsabu Malta f'dawk iż-żminijiet li ġew arrestati wkoll anke fuq raġunijiet trivjali. Il-biċċa l-kbira ta' dawn il-barranin ġew deportati il-Palestina fl-Ulju tal-1940 fost l-arrestati Maltin, l-aktar sinifikanti kienu ta' ser Arturo Merċija u xie membri tal-familja tijaw li t-edu taħt arrest fid dar taħħum san Paul ta' tarġa. Kienem koll l-arresti ta' Nerik Mizzi, Herbert Ganado, Vincenzo Bonello u dawk ta' Monsignori Alberto Pantalleresco u Peter Cavendish u Patri Gialardo Paris. Dawn tal-axħar pala eklezjastiċi inżammu fil-kunvent ta' San Domingo Rabat, fil kampijiet tal-internament b'kollox kienem 260 persona, 180 raġel u 80 mara. Fil-31 tal-nar 1942, l-internati irċevew l er vista ta' deportazzjoni minn Malta. Il-kas tressaq mal-lajr għall-avukati li kienu qed jiddefenduhom u il l-orti. L-argument tagħhom kien li bħala ċittadini Ingliżi ma setgħu jiġu deportati minn pajjiżhom Il-kaz beda jinstema burġenza u ddim li mħallef Montanar Gauċi, hat, Montanaro Gawċi fi tlieta ta' frar. B'sorprisa ta' kulħadd, Montanaro Gawċi, li kien ex membru parlamentari Striklandjan, deputat speaker fl-Assemblea Leġislattiva, meta Lord Strickland kien Prim Ministru u wieħed mill pionieri tal-Partit Kostituzzjonali, iddeċieda li l-Gvern ma kellux dritt jiddeporta minn Malta ċittadini Maltin li kienu qabel kollox ukoll sudditi Ingliżi. Is-sentenza intlaqet b'ferħ kbir mill-internati, il-familji tagħhom u dawk li kienu qed jappoġġjawhom. L-għada sentenza fid disa ta' Frar, il-Gvernatur resta abbozz ta' ordinanza ddim il-Kunsill tal-Gvern biex iwaqqa sentenza ta' Montanaro Gawċi. Awn, Serugo Mufsut u George Borgio Oliver kellhom juru il-fibra morali u erojka tagħhom għal dan Mifsud kellu kol li għallas bħajtu konsegwenza tal-intervent imqan għal fil-Kunsel. Il-kwistjoni tal-internati u l-Knisja Maltija. Jirizulta li għabil maġew l-internati, il-saċerdoti arrestati l-Arċis of Mauro Karwana kien involut f'diskussjoniet diskreti mal l-autoritajiet Ingliżi. Intqal li ħadem ħafna għall-internati minar ma' i-perikola ir relazzjonijiet mal-istat. Wieħed li monsignor Karwana ftit se tagħmel għajr li jipprova itaffi l-impatt. Kien ovvju li fi ċirkustanzi rrit ikun kawtel ħafna biex ma jiggravax is-sitwazzjoni ta' dawk ġa suspettati fost il-kleru minħabba l-appoġġ maruf ta' ċertu persuni fil-Knisja fil-passat lejn italjan fil-kwistjoni tal-lingwa. L-isqof Gonzi tħalla barra minn dawn id-diskussjonijiet probabbli minħabba d-delt il-tijaw mal-Ingliżi u l-oppożizzjoni striklandjana. Il-kwistjoni tal-internati kienet problema bħafna l-wien. U fatt li Malta kienet fi gwerra u l-għadu kif derda dak iż-żmien fajnejn in-nies kienet l-Italja. l Law il bombi li waqaw fuq Malta kienu Taljani. Dawk il-ħafna Maltin li identifikaw ruħom ma' Taljani qabel il-gwerra, b'riżultat bdew jisibu ruħom taħt sospett kontinwu u rikonoxxut internazzjonalment li f'ċirkostanzi estremi bħal dawk ta' gwerra, il-gvernijiet huma obbligati li jieħdu l-miżuri li huma jikkonsidraw neċessari biex jipproteġu l-pajjiż u l-poplu. Is-sigurtà tal-pajjiż kultant kienet titlob li jittieħdu anke miżuri estremi. Iżda l-mistoqsija dejjem tibqa' sa fejn jista' gvern biex waqt li jassigura din is-sigurtà jirrispetta wkoll kemm jista' jkun id-drittijiet fundamentali tal-bniedem hija mistoqsija delikata ħafna u tweġiba li hija mhux dejjem tkun kovja. fil fat fil-maġġor parti tal-każijiet il-mistoqsija tibqa' kontestata u mingħajr risposta. Il-Knisja f'Malta żgur li sabet ruħa f'din id dilemma fil rigward tal-internati u aktar minn fil-każ ta' dawk li eventwalment ġew deportati dan ta' konfondiment naraw xċar mir rapporti fil-gazzetta li is sewwa il-vuċi tal-knisja li kienet attenta ħafna fil-rapportaċ li kien jiderfija dwar il-kwistjoni tal-internati minn kejja l-attualita' ta' dak li kienet jġri u l-inkwit tal-poplu fuq il-sujġet. Fl-editorial tal-gazzetta tal-erba ta' ġunju 1940, taħt it-titlu ma nistawx nibqaw sikta, insibu li l editur jajt li bosta tal-mentaw maħħom ma' dirigenti tal-gazzetta li ma kienu għalu xejn meta dr. Herbert Ganado kien ġie akkużat defeatist fil-Kunsil tal-Gvern u meta uġi internat l-editur tal-gazzetta jisostni li raġuni li għalija ma' xejn kienet ta' la Kanado kanado nnifsu derlu li ju kienġi attakkat personalment u ma ġewx attakkati il-knisja u l-azzjoni kattolika li taħħa kanado kien il-prezident. Alek, komplet il-gazzetta ta' bnidem ġenerus li ju u, u li dejjem warra plilu nifsu u l-interessi tijaw fil-ġemp ma li jinfetħu polemiki fuq akkużi li kullħat kien konvint li ma jistħuqlux. L-editur għal li kienu aħjar li il petizzjoni firmata mill-membri tal-azzjoni Kattolika u mill-kleru biex tiġi mresqa għoddim l-Aġent Gvernatur għalli tribunal Speċjali li kien ġie mill-Gvern biex jirrevedi il każ tal-internati jizamina il każ tiegħu. L-editur bill billi kiteb, konvinti li din il-petizzjoni twassal l-riżultat mixtieqa għax fuq l-integrità ta' Dr. Herbert Ganado ħadd ma jista' jkollu dubju l editorial tal-istess gazzetta ta' 6 ta' novembru 1941 taħt it-titlu Zur il-Kalzrati insibu li l editori prova jfaħħar li l-gvernatur fuq ċerti azzjonijiet pozittivi li dan kien ħa favur l-internati waqt li kompli billi jsemmi l obligi tan-Nisrali li jdawk fil-ħabsijiet. Dan l-editorial jibda billi jitkellem dwar l-obbligi tal-insara billi jait, li kien id-dmir ta' kull nisrani li ma jiġux minn sija daw klin sabu kalzrati. L-editur jaqqa dan id-dmir ma dak li għamil il-gvernatur ftit qabel billi jiejt li dan uġbu jaqtar komitat biex jizur il-kampijiet tal-internati pajis ċivili kien jinaraf minn ieħor minn kemm il-ħnina tider fil-prattika fl-organizzazzjoni soċjali u għalhekk fid-dinja li kienet tinsab għaddeja minn sforz biex iċ ma terġax lura għal barbarizmu u importanti li l-istorja tixed li ma naqsux pajjiżna l-ispirtu tal-opri ta' nisranija. Il-komitat li kienet jirriferi għalih l-editorial kien kompost mill-onorevoli Nan, President, it-tenent kurunel id, is-sur Aksisa, kummissarju tal pulizija is-sur FK Golxer bħala membri u s-sur FK Leja bħala segretarju. Il-komitat kellu l-iskop li jara li trattament tal prigjonieri inklużi tal-internati, ikun dak li jixraq. Il-komitat kien mistenni li jidħol anka fil kwalità tal-ikel u l-kondizjoni ġenerali tal prigjonieri u l-internati. Min dan kollu kien jiderċar li l-Knisja kienet ettiħu attituni ta' attenzjoni delikata bazata fuq żewġ anijiet prinċipali. L-ewwel dik li tiddefendi l-internati billi taqqa' id-difiża tagħhom mal-obbligi ta' ħniena nisranija għal dawk kaltrati u t-tieni dik li titmexxa din il-kampanja b'ċertu għal gbir ħalli fl-istess ma jiġix urtat il-Gvern f-moment tal-ikbar serjeta għal pajjiż meta kien jinsab fl-istat ta' gwerra. U għed ma jirċin lanqas li l pajjiż ġirien li mija u Malta kienet issa sabet ruħa fi gwerra, kien diġa fnumru ta' okkazzjonijiet i diversi postijiet f'Malta mill-ajru u imwiet, korrimenti u distruzzjon ta' proprjetà. Alek l-internati ma sabux ħafna simpatija mill-poplu f'dak iż-żmien partikolari? kien kol diversi nis uħra li ħassew li l-knisja ma kien iċetta mel bizzejet fi dawl tal-fat li kien jemm ta' inġustizja u ta' ksu ta' drittijiet fundamentali tal-bnidem. Numru konsiderevoli ta' dawk iċ-ċittadini Maltin li sabu ruhom arrestati dejjem osservaw il-liġi u kienu onesti kif stqar tan tajjeb serugo mifsut fl-intervent memorabli tiegħu fil konsil l-unika d li kellom, jekk kellom, kien dak ta' simpatija taljana. Seru għom ifsud iħossu waqt diskors imqanqal fil-Konsil. Il-Konsil tal-Gvern il-taqa fil-disa ta' frar 1242. Sir Edward Jackson, il-lugu tenent gvernatur għannaħat tal-gvern, pressa dikjarazzjoni iffirmata mill gvernatur dwar l-urġenza tal abbozz tal-iġi li kellu quddiemu il-Kunsil imsejjaħ Emergency Powers Removal of Detained Persons. Jackson talab li l-Kunsil biex l abbozz jgħaddi mill-ewel, mit-tielet u mill-rabaqari ftik l-istess ġurnata tad-dibattitu. Seruko mifsud ma kienx inata zmin bizzejed biex jifli la bozz tal liġi talab li inata bejn tlieta jew ħames minuti biex jara la bozz. Jackson għal li ma kellux oġġezzjoni għal dan, mifsud wara talab divizjoni dwar l-urġenza li kien qed pretendi il gvern jiġifieri li l bozz jgħaddi mill-qari kollu fl-istess ġurnata ta' dak id-dibattitu. Għadkom kem smajtu? Mikil Gonzi. Biografija minn Lewis Cirja dwar il-ħajjam għal-għala tal-Arċis of Mikil Gonzi u zminijietu. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin. Ari Maria Sultana.